F'dawn l-aħħar jiem, rapport tal-Bank Dinji tefa' dawl fuq is-self-employed f'pajjiżna li ma' rapport jikklassifika lil Malta fil-102 post minn total ta' 185 pajjiż differenti. Il-kelliem laburista Chris Cardona qal li minn dan ir-rapport joħroġ li persuna li trid tiftaħ negozju f'Malta ikollha tgħaddi minn 11 proċedura u ddum tistenna madwar 40 jum. Dan fil-waqt li negozjant f'Singapore idum jistenna 3 ijiem biss, fil-waqt li l-proċess jinkludi biss 3 proċeduri. Xi ħaġa għal Chris Cardona li tpoġġi lil Malta fil-150 post f'dak li għandu x'jaqsam ma' proċeduri effiċjenti biex wieħed jiftaħ negozju. Il-kelliem laburista tefa' dawl ukoll fuq il-permessi għal bini fejn Malta tinsab fil-167 post. Malta mbagħad tinsab fil-121 post f'dak li għandu x'jaqsam ma' kemm huwa faċli biex tinforza kuntratt. Proċess li f'Malta jieħu aktar minn 500 jum fil-waqt li f'Singapore l-istess proċess jieħu 150 ġurnata. Cardona qal li huwa tajjeb li wieħed isemmi l-iskemi tal-Malta Enterprise iżda r-realtà hija li n-negozjanti qegħdin isofru għax dawn l-iskemi mhux dejjem qed ikunu effettivi. Il-politika tal-Partit Laburista għal Chris Cardona hija bbażata fuq il-linja gwida inħallukom taħdmu. Naraw li niffaċilitaw il-mod ta' kif għandhom aċċess għal kreditu mill-banek, pereżempju, il-mod ta' kif iġibu il-permessi u l-liċenzji biex joperaw biex aħna nassiguraw illi ma jkunux imxekkla fix-xogħol tagħhom, anzi nħalluhom jaħdmu u jaħdmu aħjar. Gvern ġdid jagħmel ġlieda kontra l-burokrazija bilan li l-ambjent ikun faċli aktar għall-investituri għaliex b'hekk biss jista' jinħoloq ix-xogħol u tikber l-ekonomija, temm jgħid Chris Cardona.